Kif kien mistenni eluf ta' Maltin u turisti qasmu jew se jaqsmu lejn Għawdex f'dawn il-jiem sinonimi ma' Santa Marija u x-shutdowns li jseħħu f'dan iż-żmien tas-sena anke x'il-festa pubblika tal-ħamis ħabtet ideali għal tmiem il-ġimgħa itwal għal ħafna. L-erba' vapuri tal-Gozo Channel il-Melin tal-Gawdos, Tapinu u Nikolaus qed jaħdmu b'mod kontinwu biex jabbu l-vetturi u l-passiġġieri u bekk il-ħin ta' stennija ikun minimu kemm jista' jkun. Dwar dan One News tkellem maċ-chairperson tal-Gozo Channel fejn żvela kif attwalment l-erba' vapuri qed jabbu jitilqu l-ħin kollu mill-ewwel biex ma jinġema l-ebda kju twil, partikolarment minn Malta. Ta' kull sena numru kbir ta' Maltin jaqsmu lejn Għawdex biex igawdu dan iż-żmien fil-gżira ta' Għawdex. Ovvjament din is-sena ma kienx binqas, anzi ġifieri rajna l-istess numri li jaqsmu s-soltu u fil-fatt il-Gozo Channel kienet taħdem b'4 vapuri non-stop u provajna nagħmlu minn kollox biex inlaħqu mad-domanda illi kien hemm min-naħa taċ-Ċirkewwa. Ovvjament dan l-andament se jibqa' sejjer matul dan il-weekend u anke matul il-ġimgħa li ġejja u aħna ninsabu preparati biex nagħtu l-aħjar servizzi li wieħed jista' jagħti lil dak kollha li jixtiequ jaqsmu lejn Għawdex u ovvjament imbagħad lura lil Malta. Waqt li l-influss bħalissa huwa mill-port ta' Ċirkewwa lejn dak tal-Imġar fuq in-naħa l-oħra tal-Fliegu, il-folja tinqaleb kompletament b'mod partikolari mill-ħadd li ġej b'eluf ta' Maltin jirritornaw lura lejn djarhom. Fil-portijiet stajna anke ninnotaw il-koordinazzjoni sħiħa li kien hemm bejn il-ħaddiema tal-kumpanija Gozo Channel u l-Pulizija biex jidderieġu it-traffiku li jista' jinġema'. Minn barra l-Gozo Channel oħrajn qasmu mill-Belt lejn l-Imġar Għawdex bil-Fast Ferry fi vjaġġ ta' 3 kwarti bejn iż-żewġ gsejjer. Sa dan it-tant rapporti f'siti oħrajn tal-aħbarijiet li kwotaw lil Joe Muscat, kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu, il-GTA, ingħad kif din il-ġimgħa mistennija tilħaq il-qofol tas-settur turistiku fil-gżira ta' Tlitoljiet. Fil-fatt Muscat ġie kwotat jgħid li l-postijiet ta' akkomodazzjoni huma kważi kollha meħudin u li dawk li ħallew għall-aħħar sabuha ferm diffiċli biex jibbukjaw kamra għal-lejl jew aktar.